Il-Piggy Bank Campaign b'Ristrina daħlet fi stadju importanti hekk kif il-President ta' Malta, Miriam Spiteri de Bono, nedit uffiċjalment il-proċess tal-att ta' donazzjonijiet fl-uffiċċju ewlieni tal-Bank of Valletta. Dan l-avveniment simboliku jimmarka l-aħħar stadju ta' 22 edizzjoni ta' din il-kampanja li l-protagonisti ewlenin tagħha huma studenti minn madwar Malta u Għawdex. Miriam Spiteri de Bono intlaqet fil-BOV Center mill-kap eżekuttiv tal-Bank of Valletta Kenneth Farrugia u Ernest Taġus, Chief Operations Officer u deputat chairperson tal-Fondazzjoni BOV. Flimkien ma' membri oħra tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Bank. Sa mill-bidu tagħha din il-kampanja għaqdet eluf ta' studenti f'ġest sempliċi imma b'saħħtu ta' ġenerożità. Huma jagħtu donazzjoni żgħira lil flus mill-flus li jkunu fadlu lil dawk fil-bżonn u l-bank iżid donazzjoni addizzjonali mal-kontribuzzjonijiet ta' tfal. Sa mill-ewwel edizzjoni tal-2004 il-Bank of Valletta kontribwixxa aktar minn 3.4 miljun euro lill-Istrina u għaqqat il-fondi miġbura permezz ta' kampanja flimkien mad donazzjoni mogħtija direttament mill-bank. Miriam Spiteri de Bono ringrazzjat lid-dirigenti tal-Bank of Valletta l-appoġġ kontinwu tagħhom matul is-sena kollha, inkluż il-kampanja l-Istrina, BOV Piggy Bank. Rikonoxxiet ukoll l-altruiżmu u l-impenn tal-impjegati tal-bank li ta' kull sena joffru ħinhom b'mod volontarju biex jassistu fil-proċess tal-att ta' donazzjonijiet ma' tfal fl-iskejjel. Il-President faħret ukoll l-impenn tal-bank f'dak li għandu x'jaqsam għajnuniet lil diversi għaqdiet mhux governattivi li jgħinu lin-nies b'diffikultà u l-kontribut tal-bank fl-isfera kulturali u artistika f'pajjiżna.